Is-sena 2024 bħalta qabilha kienet waħda tar-rekords għal Malta f'diversi setturi minn dak ekonomiku għal dak soċjali kif ukoll dak ta' tmexxija finanzjarja u diplomazija internazzjonali. Din is-sena l-ekonomija Maltija kibret brata akbar mill-medja storika ta' 4.5%. Mill-2022 pajjiżna ra qabża kbira ta' 13% fit-tkabbir ekonomiku, rata li hi kważi 10 darbit ikbar mill-medja fl-Unjoni Ewropea. Għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna, ir-rata tal-qatt waqgħet taħt it-3% kontra dak li kien fi żmien l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista li kienet id-doppju tal-lum. Iż-żieda depożiti fil-banek mill-familji Maltin li laħqu 18 biljun euro ukoll kienet bla preċedent u qabżet anke dawk li kienu saru fil-5 snin sħaħ tal-aħħar leġislatura nazzjonalista. Rekord ieħor hu li minħabba l-esplużjoni fil-prezzijiet internazzjonali din is-sena l-inflazzjoni tnaqset lejn 2.5%. Minn barra d-deċiżjoni għaqlija tal-Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela li jibqa' jżomm il-prezzijiet stabbli għall-elettriku, il-fuels u l-gass kien hemm ukoll impatt qawwi bl-iskema Stabilità li naqset sewwa r-rata ta' inflazzjoni fil-prodotti essenzjali tal-ikel. Is-settur turistiku ta' pajjiżna minn dejjem kien b'saħħtu iżda din is-sena l-ammont ta' turisti li żaru lil Malta u rekord ta' madwar 3 miljun persuna. Il-promozzjoni li qed issir lil pajjiżna kemm f'ġurnali barranin kif ukoll films ta' suċċess qed tkompli tattira aktar turisti lejn xtutna. Ċifri tal-Kummissjoni Ewropea juru wkoll li din is-sena l-Gvern Malti se jkun wetta investiment pubbliku li jiswa 4.1% tal-ġid nazzjonali li hu l-akbar investiment mindu Malta daħlet fiż-żona euro. Għall-ewwel darba fl-istorja wkoll id-dħul tal-Gvern qabeż is-7 biljun euro. Dan kien jirrifletti kemm il-fatt li l-ekonomija Maltija kibret ferm aktar mill-imbassar kif ukoll il-Gvern wettaq riformi kbar fil-ġbir tat-taxxi mingħajr mażiet oħrajn ġodda. Fl-2024 komplet tonqos ukoll id-dipendenza fuq l-assistenza soċjali fis-soċjetà. Dan hekk kif wieħed minn kull 20 persuna li kienu fuq dawn it-tip ta' benefiċċji s-sena li għaddiet din is-sena nnexxielhom joħorġu minn din is-sitwazzjoni vulnerabbli. Sa dan it-tant, din is-sena Malta wkoll okkupat l-aqwa rwoli fid-diplomazija internazzjonali. Dan hekk kif pajjiżna kien fit-tmexxija tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE u l-Presidenza tal-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda. L-aħħar rekord għal din is-sena u żieda ta' karozzi ġodda li jaħdmu bl-elettriku fit-toroq ta' pajjiżna u li l-ammont ta' materjali riċiklat u kważi 3 darbiet dak li kien fl-2013. Dan hu l-aqwa prova tal-qawwa tal-inċentivi li daħħal il-Gvern Laburista fl-aħħar snin.